qed nisma'. Se nagħlaq għajnejja, ħanara x'se nisma'. Kwiet, ma ħadd jitkellem. Imbagħad nisma' xi ħoss. Lil xi ħadd jitkellem fil-kamra l-oħra. Jew barra t-triq. Nisma' l-karozzi għaddejjin. Il-ħoss ta' ajruplan fil-bogħod. Il-kliem jew il-kant tat-television. Kemm nisma' affarijiet fil-ġurnata? Meta nkun barra filgħodu, nisma' l-għasafar isaffru, it-tfal jitkellmu. Nisma' l-leħen tal-mama, tal-papà u ta' ħuti. Ftit ilu smajt il-qampjena tad-duttrina ssejjaħli. Mela l-mulej tani rigal sabiħ. Għamilni nisma'. Tani widnejja. Tani żewġ widnejn biex nisma' minn din in-naħa u minn naħa l-oħra wkoll. Ma jkollix għalfejn indawwar rasi. Nisma' lil min ikellimni minn ħdejja bil-mod u lil min jgħajjatli mill-bogħod. Ħaniftakar illum xi smajt lil mama tgħidli. Nibda minn filgħodu. Qaltli ħafna affarijiet, imma jien għamilt dak li qaltli, smajt minnha. Jekk jien inħobb lil mama, irrid nagħmel dak li smajtha tgħidli. Lil papà wkoll irrid nobdih. Lil Ġesu nisimgħu wkoll, imma mhux b'widnejja bħalma nisma' lil ħbieb tiegħi. Għax hu ma jkellimnix bħalhom, ikellimni f'qalbi għax Ġesu qiegħed ġo fija. Jekk għada jkellimni, noqgħod attent iżjed, ħanara xi jrid jgħidli. Ġesu, jien qed nisimgħek. Għajdli xi tridni nagħmel u jien ngħidlek iva. Naf li dak li tgħidli hu kollu tajjeb għalija. Nieħu pjaċir meta inti tkellimni. Jiena dejjem nistennik.